L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Camillo dell'Ellis. Twieled fl-1550 fi Chieti fl-Abruzzo, kien soldat merċenarju li kellu l-vizzju tal-lob u meta tilef kollox mar jaħdem fi sptar ta' mart li jittieħed. U hemmhekk kien influenzat minn San Filippo Neri, mod li studja għal saċerdot u meta sar saċerdot mbagħad waqqaf kongregazzjoni biex tibni l-isptarijiet u tuħossib il-morda, speċjalment dawk mart li wassal għal mewt, il-kongregazzjoni tal-Kamiljani li għadha attiva anki llum. Miet fl-1614 tolbu l-mulej, speċjalment illum meta nagħmlu t-tifkira ta' dan il-qaddis għall-morda u għal dawk li jduru bil-morda biex ikollhom ukoll fihom l-ispirtu ta' San Camillo dell'Ellis. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawk ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti żejjint bi grazzja li ma bħala li s-saċerdot San Camillo dell'Ellis biex jaqdi b'imħabba kbira lil morda għal merti tiegħu sewa fina l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex naqdu lilek fħutna l-bnedmin ħankunu nistgħu nqawwu qalbna li minn din il-ħajja ngħaddu għal għandek. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Iżrael telaq b'kull ma kellu u ġibir saba. U hemm offra sakrifiċċji lill-Alla ta' missieru Iżak. U Alla kellem lill-Iżrael f'dera bil-lejl u qallu: Ġakob, Ġakob. U hu wieġeb: hawn jien. U kompla Alla: jiena Alla, Alla ta' missierek, la tibżax tinżel l-Eġittu, għax hemm ma tnamlek ġenż kbir. Jien ninżel miegħek l-Eġittu u jiena tintellek minn hemm u wid Ġuseppi għattalaqlek għajnejk. U Ġakob telaq minn Birsaba u wlied Iżrael rikbu lil Ġakob missierhom u żżar tagħhom u n-nisa tagħhom fuq il-karrijiet li kien batilhom il-Farawn biex iġorruh. U ħadu magħhom l-imrieħel u l-ġid li rnexxielhom iħasslu fl-art ta' Kanan u waslu l-Eġittu. Ġakob u miegħu n-nisel kollu tiegħu u liedu u wlitu liedu, miegħu bnietu u bnietu liedu u nislu kollu ġib miegħu l-Eġittu. U Ġakob bat lil Ġuda qablu għand Ġuseppi biex jiltaqa' miegħu f'Gosen u huma ġew fl-art ta' Gosen. U Ġuseppi rama l-karru tiegħu u mar jiltaqa' ma' Iżrael, missieru f'Gosen. Malli der qudiemu inxteħed fuq onqu u baqa' għal ħafna żmien mgħannaq miegħu u jibki. U Iżrael qal lil Ġuseppi: ħammut issa li rajt il-wiċċek, issa li naf li għadek ħaj. Il-kelma tal-mulej.
Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fiħsib il-mulej il-ħajja tat-tajbin u irtom jibqal dejjem, ma jitfixklux f'sija ħażina u jiġbu fi żmien il-ġuħ. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem għax il-mulej iħobb is-sewwa u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu u jħarishom għal dejjem. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-kien tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvahom għax fih jistkennu. Flimkien, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Meta jiġi hu, l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ għal plil-pub. Kunu melaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Għodu attenti mill-bnedmin għax qed jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi snati minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom x'ikolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu l-xulxin għall-mewt u l-missieri l-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegutawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom li ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għoddu attenti mill-bnedmin. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu lill-apostli tiegħu illum fl-Evanġelju skont San Mattew u jgħid dan il-kliem mhux biss biex inissel il-biża' jew l-ansjetà fl-apostli tiegħu, imma biex jgħinhom ħalli jarfu jgħodu attenti. Hawnhekk Ġesu jisemmi 4 tipi ta' annimali, mod figurattiv, u jwassal messaġġ tajjeb ħafna permezz tagħhom nistgħu nifhmuh. Jgħid qed nibgħatkom bħal naċ għal plil-pub. Xiġifieri bħal naċ? Illa li Ġesu jridna nkunu naċ li hu ir-raj tagħna, ir-raj tajjeb li jmexxina u jħarisna. U sakemm nibqgħu in-naċ tiegħu nafu li għandna dan il-ħarsien. U jenfasizza Ġesu li tiegħu niftakru meta iltaqa' ma' Pietru wara li qam il-mewt u 3 darbiet isaqsih tħobbni, jgħidlu ira in-naċ tiegħi. U Ġesu iridna illi konna lilu bħala r-raj it-tajjeb tagħna illi ħarisna li jmexxina illi miegħu nafu li aħna fi żgur. Imbagħad Ġesu jgħid qalb lill-pub. Għaliex qalb lill-pub? Illa għaliex mhux kulħadd
se jkun miegħu tista' inti tgħix fil-paċi, il-lupu jagħtik l-idea ta' xi ħadd li jagħmel il-ħsara, li jaħtaf. U għalhekk Ġesu qed jgħidilhom nibgħatkom bħal naġ qalb lil bub biex huma ikunu jafu ma' xiex se ħabtu wiċċhom. Anzi Ġesu jgħid aktar minn hekk ukoll f'mument ieħor fl-istess Vanġelu skont San Mattew jgħid għodu attenti minn dawk li minn barra, profeti Forozz jgħid, li minn barra libsin ta' naġ, imma minn ġewwa huma il-bub ħattafa. Li jrid Ġesu huwa li aħna però nibqgħu in-naġ tiegħu. U ma nsirux aħna l-bub, il-bub qalb lill-bub, għax inkella jekk aħna nieħdu mill-oħrajn u nittrattaw magħhom kif jittrattaw magħna u ma nibqgħux naġ tiegħu u ma jkunx jista' jkun ir-raj it-tajjeb tagħna. Jgħid ħaġa oħra Ġesu hawnhekk kunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. U din interessanti għax jaqqad żewġ affarijiet li aħna s-soltu ngħidu li huma kontra xulxin. Fil-fatt għalina meta tgħid serb hemm konnotazzjoni ħażina, anke ta' velenu, serb. Ma Ġesu hawnhekk isemmi karatteristika tajba ta' serb, jiġifieri l-għaqal. U jaqqad flimkien l-għaqal mas-safa. X'irid jgħid biha din Ġesu? Għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Qed jgħid li aħna għandna nkunu l-ewwel nett safjin jiġifieri ikonna s-sinċerità tal-qalb. Li aħna stess li nagħmluh b'intenzjoni tajba. Mhux biskop li inqarqu bħaddieħor jew nitqu bħaddieħor. Għalhekk safjin bħal ħamiem. Ma Ġesu jgħid ukoll li nkunu għaqlin bħas-sriep. Biex aħna nirrealizzaw li qegħdin f'dinja fejn hemm minn kollox. U rridu noqogħdu attenti aħna l-għaqal bħas-sriep xi fisser li f'xi mument aħna ngħidu ma nibqgħux sinċira aħna, ma nibqgħux aħna nimxu sew. Le, ifisser li aħna rridu noqogħdu attenti biex ma nħallu lil ħadd jitħaq bina, iqarraq bina. Dak hu l-għaqal li jrid Ġesu. U meta nagħmlu hekk għalhekk inkunu qegħdin attenti biex ma jkunx hemm min iqarraq bina fl-istess waqt li aħna qed nimxu tajjeb aħna. Nafu li dan il-kliem huwa kliem importanti huwa prattiku ħafna l-ħajja tagħna. Illa għaliex anke ġieli ssib min ikollu ħafna intenzjonijiet tajba u ma jirrealizzax li qiegħed però f'dinja fejn hemm minn kollox mhux kulħadd hekk. U għalhekk importanti ħafna li aħna nitolbu l-mulej id-dawl tiegħu biex jgħinna l-ewwel inkunu sinċira aħna u ħadd ma nqarqu b'ħadd ieħor aħna. Imma mbagħad ukoll biex noqogħdu attenti konna dak l-għaqal li jrid minna ħalli ħadd ma jqarraq bina. Tolbu l-mulej llum biex aħna nkunu tassew in-naġġ tiegħu u r-raj tagħna li jmexxina, li jħaresna, li jgħinna biex inkunu tassew safjin b'sinċerità tal-qalb imma fl-istess waqt ukoll baqal biex ma nkunux vittmi tal-qerq ta' ħadd ieħor imma ngħixu tassew fil-protezzjoni ta' Kristu r-raj tagħna mingħajr biża' ansjetà imma fil-paċi tiegħu. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Għatina grazzja mulej li ħna nkunu tassew safjim b'sinċerità tal-qalb, imma fl-istess waqt baqal biex ma nkunux vittmi tal-qerq ta' ħaddieħor. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha llum qed nagħmlu t-tifkira ta' San Camillo dell'Ellis li ddedika ħajtu għal-morda. Nitolbuk għal-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbuk biex isibu nies li jgħinuhom bl-istess spiritu ta' San Camillo dell'Ellis. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna narfu dejjem nożżu il-ħajja. L-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha, jiġifieri f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkomplu dejjem naħdmu għal ġustizzja u għal rispett għad-dinjità ta' kull persuna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fih danek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna qegħdin infakru l-opra ta' mħabba bla ista ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Camillo dell'Ellis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Camillo dell'Ellis inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Is-saħħaħa fil-erb bit-talim li xandar u tilqa' tant li jagħmilek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' nanġu l-qaddisin kollha ntennulek linnu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien si jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċire ġarrat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Camillo dell-Ellis u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema dak fl-art. ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, ma daħħanix fi tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għadda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek. Mexxina wkoll bl-eżempju ta' San Camillo dell'Ellis li qiem lilek btieba bla qiegħda u għamel il-ġid lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' San Camillo dell'Ellis li tant dar bil-morda, nitolbu għal-morda kollha u wkoll għal dawk li jagħtuhom servizz lill-morda biex jaqdu din il-ħidma tagħhom bl-istess spirtu ta' dan il-qaddis ta' San Camillo dell'Ellis. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u wieqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-ara tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema dak fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija Imbirkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern, u ġeneru kolla, u jien id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien ikkoronat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkanti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġeneru kolla u jien id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fil-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern. Hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib izdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisan birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitembin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista min-nar tal-infern, hu ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-ferma tal-Papa missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-derni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba di marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnissis tad-demonju. Irażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost siqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp Srimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li l-ek għalna f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani. Itlob għalina. San Camillo dell'Ellis. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Paruska s-ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.